Madwar 120 familja li joqogħdu fiż-żona tal-Andrijiet fir-Rabat se jibbenefikaw minn proġett ta' 5,500,000 euro u bekk se titjibilhom il-kwalità tal-ħajja. Dan tħabbar fil-konferenza tal-aħbarijiet bit-tema Malta ċertezza u stabbiltà fil-preżenza ta' wħud minn dawn il-familji. Ġi spjegat li sas-sena li għaddiet dawn ir-residenti kienu għadhom mhux imqabdin mas-Sistema Nazzjonali ta' Drenaġġ u kien għadhom jiddependu fuq il-fosta taħt l-art li meta jimtlew ikollu jiġi l-bawżer ibattalhom. Dan sakemm ma jfurux fit-triq bil-konsegwenzi kollha ta' saħħa u intejjen li kienu jġibu magħhom. Permezz ta' investiment ta' 4,700,000 euro mill-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma b'Fondi Ewropej, il-Kap Eżekuttiv tal-Korporazzjoni Karċilja għal kif dawn il-familji fl-aħħar se jkollhom servizz ta' drenaġġ bħalma nsibu f'kull lokalità u se jkollhom ukoll provvista tal-ilma aktar sigura. Dan l-investiment żgurajna li jekk iż-żona tikber u jiżdiedu aktar familji, dawn ukoll jagħmlu benefiċċju minn din in-netwerk ġdida. Ħaktar ġmi minn dak previst għax iż-żona hija waħda sensittiva. Minħabba f'dalijiet storiċi, ix-xogħol mhux biss kien kontrament sorveljat mis-sovrantendenza, imma kellu jsir b'mod kawt ħafna. Kollox għaddejna aktar minn 4 kilometri mejnijiet tal-ilma tax-xorb u madwar 8 kilometri mejnijiet ta' dranaġġ. Flimkien ma' installazzjoni ta' żewġ pumping stations u cables tal-fiber optics illi jaqdu man-netwerk tad-distribuzzjoni tagħna. Min-naħa tiegħu il-Kap Eżekuttiv tal-Ena Malta Jonathan Cardona għal waqt dan il-proġett investew madwar 800,000 euro sabiex ineħħu l-wires ta' voltaġġ għoli fuq l-arbli fl-eliqi li kienu jwasslu l-elettriku f'din iż-żona u minflok għaddew cables taħt l-art. Bekk naqqassew ir-riskju tal-qtuħ fil-provvista għal dawn ir-residenti, speċjalment meta jkun il-maltemp. F'dan il-post hawnhekk anke minħabba l-mod kif kienu għaddejn il-linji, residenti ta' hawnhekk kienu qed ibatu ħafna, kellhom servizz li ma kienx adekwat, kienu ħafna linji li kienu esposti għal elementi u flimkien kienet kollaborazzjoni tajba bejn entitajiet differenti tal-gvern aħna l-Water u anke l-Infrastructure Malta fejn flimkien tħallna għal dan il-proġett biex inkunu nistgħu ntejbu is-servizz għar-residenti tagħna. Is-Sindku tar-Rabat Sandro Kraus innota li s-sistema ta' qabel kienet qed tħalli impatt negattiv fuq l-ambjent. Jien nqis dal-proġett bħala proġett ambjentali wkoll. Peress li meta jfuru id-dranaġġ kien mill-fosos kien jibqa' niżel l-isfel u jikkontamina l-ilma. Lura barra li qed ngħinu wkoll lir-residenti li qed jgħixu hawn qed ngħinu wkoll l-aspett ambjentali f'din iż-żona. Il-Ministru responsabbli minn dawn l-entitajiet li wettqu x-xogħlijiet Mirjam Dalli qalet li minħabba deċiżjonijiet żbaljati tal-passat din il-komunità kienet ilha tbati għal snin twal. Saħqet kif minkejja l-isfidi internazzjonali kollha sar xogħol biex mhux biss nagħtu serħan il-moħħ lill-familji ma wkoll biex jibqa' dej bl-investiment fl-infrastruttura u fil-kwalità tas-servizz li jiġi offrut.